Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kontet nimmaġina li l-penitenza diġà għamiltuha biex taslu hawnhekk illejla. Nek nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom. Li tfisser ħafna. Għax ormai il-graduation għaddiet, il-baskets ukoll, u allura l-preżenza tagħkom napprezza bħala att ta' volontà u ta' determinazzjoni. U s-sinifikat tagħha napprezzah u nifhem li huwa verament profond. Imma f'din l-atmosfera ta' ringrazzjament, ta' tifħir reċiproku, biftit anke vanaglorja in between, tajjeb niftakru wkoll fil-limiti tagħna mhux biex naqtgħu qalbna, imma li xemm missier ħanin li jħobbna minkejja kollox. Minkejja kollox. U għalhekk b'konfidenza bħal ulied narfu ħtijietna u nitħejjew biex ngħidulu grazzi. Il-ġestana ġabru San George Preka ġenju kollha fil-lingwa Maltija f'espressjoni qasira. Grazzi Sinjur Alla, aħfirli Sinjur Alla. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħalled mirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Christe.
nitolbu. U Alla aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li int il-missier ta' kull għotja. Għallimna nużżuħħajr bit-tjieba tiegħek bla qies għal-ġid kollu li tatina u nħobbuk b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Ibni, jekk inti l-aqlimi u taħżen ġo fik il-kmandamenti tiegħi, billi tagħti widen għall-erf u tħalli l-moħħok jifhem sewwa, jekk issejjaħ l-erf u tolli leħnek għal fehma tajba, jekk tfittex l-erf bħal fidda u tħaffer għalih bħal teżor moħbi, imbagħad tifhem il-biża' tal-mulej u ssib it-tarif ta' Alla. Għax il-mulej jagħti l-erf u minn fommu ġej it-tarif u d-den u jaħżen l-għajnuna għal minnu sewwa u tarka għal min jimxi bl-ħtija u jħares it-triqat tal-ġusti u jasis it-triq ta' twajbin tiegħu. Imbagħad intifhem il-ħaqq u s-sewwa u timxi f'kull triq li hi tajba għax l-erf jidħollok f'moħħok u t-tarif ikun laxqa ta' qalbek. L-għaqal jases fuqek, il-fehma tajba tħarsek, teħilsek mit-triq il-ħażen minn nies ta' kliem il-għawġ li tilfu triq it-tajba biex jimxu f'toroq mudlama li l-għena tagħhom jagħmlu l-ħażen. L-għaxqa tagħhom il-ħażen mill-għar, nies li triqadhom mawġa u l-miċi tagħhom barra mit-triq. Il-kelma tal-mulej. Għamlu il-ħaq mal-miskin u l-iltim, mal-makus u l-fqir għamlu is-sewwa. Eħilsu id-dajjef u l-fqajjar, minit il-ħżina salvawhom. Jinet li Allat intom u li tiloli il-koll kemm intom, imma bħal kull bniedem intom tmutu, bħal kull wieħed mill-gbarat taqgħu. Inqumu bil-wifqa.
Iżuħaj lill-Alla f'kollox. Danu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Flimkien. Alleluja, alleluja. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Ġagbu Ġwanni u lied Zebedew resqu lejħu qalulu: Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom? Staqsihom. U huma weġbuh: Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin u liħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom: Ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu wkoll bil-mamudija li biha se nitammet jien? Għandna, qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu: Il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh, iva, u titamdu wkoll bil-mamudija li biha se nitammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi, din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal ġagbu għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: Tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex kun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Ġesu fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, mill-Evanġelu skont San Mark, kap 10, juża żewġ tiġbijat li għalina jistgħu mad-daqqatajn jinqraw jew kif nisemgħuhom jinstemgħu paradossali. Żewġ mid-dixxipli Aħwa u lied Zebedew li il-passat tagħhom kien passat ta' sajjieda, Ġesu ltaqa' magħhom fuq ix-xatt ta' Tiberjade jew dak li aħna nafuh bħala il-Baħar tal-Galilea. Jixtiequ li jkunu qrib ħafna tiegħu fil-glorja tiegħu. Addirittura jiddeterminaw ukoll ir-ruoli. Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin u liħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. B'xi mod ishom deputy leaders ta' din id-dinja. U il-mistoqsija tagħhom hija pjuttost tardita: Mallem,
dak li se nitolbuk irriduk tagħtihunna. U Ġesu joqgħod attent għax id-domanda diġà sospettuża. Xi triduni nagħmlilkom? Ma tafux x'intom titolbu. U jagħmlilhom sfida. Għandkom ħila tixorbu il-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-mamudija li biha se nitgħammet jien. Dawn huma iż-żewġ tiġbijat paradossali għaliex huma tiġbijat dawk tal-Faculty of Arts jgħalmuna, imma il-kontenut tagħhom x'inhu? Għandna biex ngħidu hekk reċipjenti mal-kontenut ta' dan il-kalċi u l-mamudija li titraduċi il-Griek baptizzo hija full immersion. Il-mamudija pereżempju hija full immersion fl-ilma lek il-ma, il-kelma semitika ma għall-ilma, aħna l-ilma ma bl-artiklu u nagħmlu kelma, mhux hekk? Din il-full immersion imma fiex. Il-konklużjoni tal-Vanġelu tagħtina risposta. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-Mulej għamel dan billi miet fuq is-salib, il-kalċi tiegħu għall-kalċi tal-mor, tantu hekk li fl-ort tal-Ġetsemani fit-talb tiegħu lill-missier jgħidlu biet minni dan il-kalċi. Il-kalċi tal-mor. San George Peck għandu ktieb ċkejken ħelu jismu l-kalċi tal-mor. Ktieb ċkejken ħelu l-kalċi tal-mor. Naqra paradossali anke il-kumment tiegħi. Imma fih profondità ta' ħsibijiet fuq il-fatt li id-batija m'għandix tkun biss sqaq li jagħlaq imma jista' jkollha wkoll sinifikat meta maquda mal-kalċi ta' Ġesu. U l-full immersion x'inhija l-magħmudija tas-sofferenza. Jekk aħna nimmeditaw profondament dak li għadda minnu Ġesu mit-tradiment ta' Ġuda, din l-għafsa ta' qalb kbira li wieħed mit-tnax jittradih, ibijow għal 30 biċċa tal-fidda, it-tortura li għadda minna, it-tribunal inġust li kellu jġarrab, il-kundanna inġusta, il-flagellazzjoni, il-kroċifissjoni u l-mewt. Dak kienu kollha full immersion fid-batija. Dik kienet il-magħmudija tiegħu. Il-magħmudija li bih wera li tassew ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Jiena nagħmlilkom l-istess mistoqsija. Għandkom il-ħila tixorbu il-kalċi u titamdu bil-magħmudija tas-servizz, tal-qadi. Se jkun il-kriterju tas-suċċess fil-ħajja tiegħek. Ħalli nikkanċellaw il-kelma suċċess. Din l-aħħar sena l-Papa Franġisku iddikjara l-Madre Teresa Quddiesa konna nafu. Waħda mill-espressjonijiet straordinarji tagħha kienet God does not call us to be successful but faithful. Din il-fedeltà ta' min qed jaqdi d-dover tiegħu, qed isib ukoll l-għajxin tiegħu, il-fulfillment tiegħu, imma qed ikun ta' servizz. U allura
Hemmhekk inti tista' tibda toqrob lejn Ġesu u xorta mhux kapaċi jgħidlek fuq liema siġġu se tpoġġi. Mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien. X'kien ġara? Ftit jiem qabel dawn iż-żewġ dixxipli u apostli flimkien ma' Pietru kienu telgħu fuq il-muntanja Tabor ma' Ġesu u raw il-Ġesu trasfigurat u fehmu il-glorja tiegħu u għoġbithom l-idea. Ir-reazzjoni tagħhom hija li jixtiequ jkunu qrib ħafna din l-esperjenza, wieħed fuq il-lemin l-oħor fuq ix-xelluk. Fit-trasfigurazzjoni kien hemm Mosew Elija fuq il-lemin u x-xelluk. Issa rridu jkunu huma l-stakeholders fil-glorja ta' Ġesu għal-futur u jallimhom it-triq tal-qadi. Għaliex il-glorja tiegħu fuq it-Tabor kienet biex tneħħi l-iskandlu tas-salib li inti taqdi sal-aħħar. Mother Teresa għandha espressjoni oħra li nafuha lkoll, loving until it hurts, serving until it hurts. Min jaf kemm se tagħmlu fil-professjoni tagħkom, il-jieli biex tnestu proġetti, l-avukati biex jippreparaw kawża, oħrajn li qegħdin fix-xjenzi u fil-medja biex jagħmlu x-xogħol tagħhom. U inti se tħoss li worth it li tagħti ħajtek. Għaliex mhux biss tkun ta' servizz, imma tkun qed tagħti kontribut għal dinja aħjar. Qudiemi hawn rappreżentanza tal-fakultajiet tal-arti, tal-edukazzjoni. U jiena l-kelma li ngħidilkom hija li il-missjoni tagħkom hija li tollu l-livell tal-kultura f'Malta għax it-tagħlim u l-għajn ta' kull ġid. Għadda żmien meta min jistudja l-arti kienu jgħidulu li qed jaħli żmien. U l-parċmina li kienet tagħtih l-Università kienet biss tajba biex tgebbeb l-inċova. Għall-grazzja t'Alla għadda dak iż-żmien. U nawgura u nispera li ma jerġa' jiġi qatt iżjed. Imma r-responsabbiltà hija tagħkom. Li tollu l-livell ta' demokrazija billi tollu il-livell tal-edukazzjoni. U billi tgħallmu lill-bnedmin tal-lum li tapprezza iż-żbuħija li inti tkun taf titkellem u tikkomunika mhux biss added value, imma sinjal ta' kwalità ta' ħajja. U permettu li ngħidilkom sinjal ta' ġiviltà. Il-fakultajiet tax-xjenza, tal-Internet and Communications Technologies, tal-xjenza tal-medja u x-xjenza, jiena ngħidilhom li għandhom missjoni kbira f'dinja globalizzata li qed issir iżjed u iżjed virtwali. L-isfida li mpoġġilkom qudiemkom hija li tgħinu lill-bniedem jinqeda bit-teknoloġija mingħajr ma jsir il-sir u skjav tat-teknoloġija. It-teknoloġija bħala okkażjoni ta' iżjed libertà, ta' iżjed komunikazzjoni. U allura li nirreżistu t-tentazzjoni li noħolqu dinja virtwali li ma teżistix għalkemm hija fenomenu reali, imma li mflok tressaqna lejn xulxin tbedna minn xulxin. Għandi qudiemi wkoll rappreżentanza
sabiħa u denja tal-fakultà tat-tisħiħ tas-soċjetà, il-well-being tas-soċjetà. Qegħdin naffaċċjaw soċjetà fejn l-aniż, il-malez tal-bniedem minflok tonqos qiegħda tikber. Ix-xjenza l-erf tagħkom huwa neċessarju biex il-bniedem jerġa' jakkwista dik is-sħuħija, dik is-saħħa, dak it-tisħiħ ġenwini li jagħtih il-kapaċità jgħix il-ħajja b'mod kontent u b'mod seren. Bil-fakultà tal-inġinerija x'ngħidilkom? Ħudu ħsieb li l-proġetti li tkunu fihom ikunu proġetti mhux għall-but tal-ftit imma l-ġid komuni. Hemm l-infrastruttura sparpaljat hemm barra li għandha bżonn il-kontribut tagħkom. Għamlulna xi ħaġa biex almenu nkunu nistgħu naslu fil-ħin u b'mod sejf f'idejkom. Ħallejt għall-aħħar lil kollegi tiegħi tal-fakultà tal-liġi, nispera li rappreżentati llejla. L-għed biex nirringrazzjakom tal-poster enormi li waħħaltu fil-baskets. Almenu għażiltu ritratt tiegħi nitbissem, diffiċli ma ssibx, imma ġibxi. U nixtieq nagħmel kumment b'risposta għal kumment ġentili u ġeneruż tagħkom. Qed nirringrazzjakom li ġejtu għax peress li għattu li mintomx lesti tobdu l-qassisin, għalmenu qed nieħu pjaċir li lesti tisimgħu lill-isqof. Jiena nfakkarkom li aħna fi 17 ta' Diċembru niċċelebraw lil San Ivo u dejjem tallimt jien dħalt fil-kors tal-liġi fin-1976 jiġu 40 sen ilu, kemm jiġu? Mamma mia. 40 sen ilu. Sanctus Ivo erat Brito minn Brittanja. Advocatus sed non latro. Avukat imma mhux ħallil. Res miranda populo. Dik kienet ħaġa tal-ħaġeb għal poplu kollu. Kif dan hu avukat u mhux ħallil. U dan huwa l-patrum tal-kategorija San Ivo. Imma jiena li ngħidilkom diġà qiegħed fis-Salm 81 eżiż kollegi avukati li rajna fil-Quddiesa tal-lum. U jgħid hekk is-Salm 81 qiegħed fil-librett l-ewwel strofa tiegħu ta' dan is-salm. Għamlu l-ħaq, għamlu l-ġustizzja mal-miskin u l-iltim, mal-makus u l-fqir għamlu s-sewwa. Eħilsu d-dajjef u l-fqajjar, minit il-ħżiena salvawu. Dan għandha tkun il-missjoni ta' kull avukat. Ikun flima uffiċċju ikun flima qasam ikun, kummerċjal, internazzjonal, insurance, kriminal, ċivil, you name it. Inti trid tipproteġi d-dajjef mill-arroganza u l-prepotenza ta' min irid jabbuża mill-poter. Għax dik huwa regola ta' dritt. The rule of law. Li tagħti leġittimità lil kull gvern u tagħti wkoll missjoni kbira
lill-ġustizzja. U lil-kol kemm intom nawguralkom li fl-għażliet tagħkom dejjem tagħżlu li tkunu fuq in-naħa ta' minu fqir u ta' minu batut. Nawguralkom li għal-ġid tal-pajjiż tagħżlu l-onestà bħala strateġija li long term tagħtik il-benefiċċju mhux neċessarjament short term. Oħrajn in-nies ta' triqathom mawġa li l-mixi tagħhom barra mit-triq, li l-għena tagħhom jagħmlu l-ħażen, l-għaxqa tagħhom il-ħażen mill-għar, dawn il-kliem tal-ewwel qari, ifittxu l-benefiċċju short term, il-profitti insensati u diżonesti, il-ħlasijiet qarrieqa. Intom m'għandkomx tkunu hekk. U nirringrazzjakom ta' dan l-ewwel pass bħala gradwati li ġejtu għaw illum. Naf li ġejtu għax rittu, imma nirringrazzjakom ta' din l-għażla li għamiltu. Aħsbu ftit fl-għażla li għamiltu. Ġejtu quddiem Alla b'ħafna bżonnijiet, b'ħafna xewqat. Forsi anke b'xi taqtih il-qalb issa il-futur se jkun. Orrajt igradwajna, se nagħmlu. Hemm missier li jħobbna l-kol kemm aħna u jaf jipprovdi lil min isegwih. Ibni, jekk int tilqa' kliemi u taħsen ġo fik il-kmandamenti tiegħi billi għatati widen għall-elf u tħalli lil moħħok jifhem is-sewwa. Inti tifhem il-biża' tal-mulej u ssib it-tarif ta' Alla. U ma dan tkun kuntent, torqod serħan u tkun tassew imbirek u ma jonqsok xejn la lilek, la l-min tħobb u lanqas lil uliedek meta jasal il-waqt. Mulej nirringrazzjawk ta' daw l-istudenti li gradwaw, ta' dan kbir lil pajjiż tagħna u notolbuk tilqa' it-talb tagħna għalihom u għall-futur tagħhom. Mulej, nirringrazzjawk tal-li provdejtilna persuni li appoġġjawna matul l-istudji tagħna fl-Università. Il-ġenituri, il-familjari, il-ħbieb, il-lecturers u oħrajn. Nitolbuk biex tkun magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Nitolbu. Nismana nitolbuk, Mulej. Mulej, nitolbuk biex tkattar fina x-xewqa li f'xogħolna nkunu gwidati mill-valuri nsara, l-etika nisranija u l-ħeġġa li nkomplu nikbru f'dawn il-prinċipji. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej.
Nitolbuk mulej biex narfu nużaw tajjeb it-talim li ħadna f'dawn is-snin ta' ħidma u biex dak li nagħmlu fil-professjonijiet tagħna ma nagħmluhx għall-glorja tagħna, iżda nagħmluh għall-ġid tas-soċjetà u bekk insaħħu l-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, nitolbuk tgħinna npoġġu fl-ewwel post il-ġid veru tal-persuni qabel kull interess jew aġenda personali tagħna. Mexxina int biex nieħdu deċiżjonijiet responsabbli li bihom nuru li aħna flimkien għal ġid komuni tal-istudenti u tal-Università. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, nitolbuk għall-istaff akademiku kif ukoll għall-istaff amministrattiv u tekniku li b'xi mod jew ieħor għenuna naslu saw. Għatihom il-kuraġġ biex jaħdmu flimkien għal ġid komuni tal-istudenti u tal-Università. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, nitolbuk li permezz tax-xogħol u l-istudju tagħna inkomplu niskopru kemm tħobbna u nkomplu nxandruk ma' dawk li ma jafukx. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej it-talb tagħna u għatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu taħt iġiet tagħna tal-Knisja mqassa kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajr għall grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoqilna niqdew bih għal glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswielna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'feħ kbir infaħruk u ntennulek.
Quddies tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdussija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex min rajh ibati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Charles, mal-isfijiet u mal-Ministri tiegħek ukoll. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawn tas-seb tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom faħrukun sebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Li Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midlub. Mħarsa minn kull inkwiet
Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Waqt it-qarbin ħankantaw l-innu qalb ħanina. Oh
My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Saviour, because he has regarded the lowliness of his handmaid. For behold, henceforth, all generations shall call me blessed, because he who is mighty has done great things for me, and holy is his name. And his mercy is from generation to generation on those who fear him. He has shown might with his arm. He has scattered the proud in the conceit of their heart. He has put down the mighty from their thrones and has exalted the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has given help to Israel, his servant, mindful of his mercy, even as he spoke to our father, to Abraham, and to his posterity forever. Nitolbu. U Alla offrejnilek brat ta' ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li int għamiltulna ikel spiritwali biex jimla li ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li aħna nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistoqilna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kull ħaġa sabiħa li kieku dan il-libret nieħduh magħna d-dar bħala tifkira tal-okkażjoni. Tazmu. Grazzi.